James 007 Dick Ryder. Meta ndaħħal il-karozza t-tiswija, nuħu dant il-mekanik. Meta jitqatta l-żarbun, nieħdu għand skarpan. Peress li ħalqek qisu pjanu mkisser, inti meta ssewwi snienek tmur għand l-Olympus? Dak tajħid mhijiex domanda. Domanda tmur għand l-Olympus jew le? Illa la għandi għax jisu mkisser. Problemi. 10 TA, please. Faqqa. James. Ilek ħafna stabilit fi xena tal-komedi u tlajt fuq ħafna palkijiet. Taħseb li d-dawl jirrefletti fuq snienek jgħinek tkun iktar fi spotlight? Ġifintom id-deċejjajtu li snini ħajkun the main topic ta' daw id-domandi. Domanda li miss. Inti ksibt suċċess kbir biċċajt fuq is-social media li kollha nafu huwa diffiċli ħafna. Imma sibta diffiċli daqskemm issiba diffiċli biex tiflossja snienek. Ostja! Xtuża eżatt coaxial cable? Wiska mill-lui ukoll. Tuni. Għadek ma rispondejċ waħda biex nkunu ċari. Memx, huma retoriki, m'għandhomx risposta. In-nies jafuk bħala James Ryder. Imma kun jomok vera huwa muskat. Iva. Et taħbi kun jomok għallim raġuni u ma taħsibx li missek taħbi snienek minn flok? Il-lagna! Għadak xi sobi wicċu! James. L-axħar mistoqsija hija. Tista' nilaqgħu. Fux kemm L-aħjar waħda di, l-aħjar waħda hija. Ħasina. Ammut menna. Jastenna x'ammut men. Zom. Faqqa. James. Inti tħobb ħafna laqtates vera? Iva. Fux snienek. La ħajmut. Ixraq liba, ixraq. Men kat, ġifieri.